Ftit inqas minn ġimgħa l-bogħod għall-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista, il-Kummissjoni Elettorali responsabbli minn dan il-proċess elettorali għaddejja b'ħidma biex fil-votazzjoni bikrija u fil-11 ta' Jannar stess kollox jimxi ħarir. Fil-fatt fil-Gazzetta Kulħadd il-Kummissjoni Elettorali xandret notifika dwar l-avviż lil votant li għandhom jirċievu dawk il-membri kollha li huma eleġibbli sabiex jivvotaw. Joe Falzon, membru fi Kummissjoni Elettorali, spjega x'għandhom jagħmlu l-membri li ma rċivewx dan l-avviż. Bażikament iċċempel hawnhekk ħalli nkunu nistgħu nippreparaw l notifika li jkunu qed jiġu u personalment permezz tal-ID card tiegħu u mbagħad ikun jista' joħodha fil-polling station jippreżenta lill-assistant polling booth officer illi minn hemm joħroġlu il-dokument l-avviż lill-votant li jkun fuq karta kolorita jippreżenta lill-assistant electoral commissioner ħalli jkun jista' jingħata l-pozza tal-vot. Qal ukoll li dan l-avviż huma intitolati biss għalih dawk il-membri li huma eligibbli sabiex jivvotaw. Dawk li effettivament huma eligibbli skont l-istatut. Jiġifieri li tkollhom l-aħħar 5 snin konsekuttivi, fil-każ taż-żgħażagħ ikunu l-aħħar 3 snin konsekuttivi, qed nitkellmu bejn l-2015 għal 2019 fil-każ ta' 5 snin u l-2017 sa 2019 fil-każ taż-żgħażagħ. Is-Sur Falzon aċċenna għal preparamenti bla wafqien mill-Kummissjoni Elettorali u fakkar fil-ħinijiet kemm tal-votazzjoni bikrija ta' nhar l-erba' u tal-jum ta' votazzjoni fil-11 ta' Jannar. Mid-9 ta' filgħodu 8 ta' filgħaxija, fil-waqt li minn fil-11 ta' xahar il-ħin ikun mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.